L-Oppożizzjoni Nazzjonalista għadha bla pożizzjoni dwar l-abbozz ta' liġi li ressaq il-Gvern b'emendi fil-kundizzjonijiet marbuta mal-kisba tad-divorzju. Wara li nhar il-Ħadd, il-Kap Nazzjonalista saħaq li l-Oppożizzjoni għadha trid tiddiskuti dwar l-emendi fil-liġi tad-divorzju biex din tifhem ir-realtajiet tal-familji tal-lum fuq ix-xandir tal-Istat il-kandidata Nazzjonalista Graziella Tard Previ ikkonfermat li l-Grupp Parlamentari Nazzjonalista għad irid jiddiskuti. Hemm grupp parlamentari maqut favur dan l-abbozz, favur l-emendi, issa jekk issir diskussjoni għax qed nimmaġina li diskussjoni tkun saret internament fil-grupp parlamentari tal-Partit Nazzjonalisti. Għadu se jiltaqa' u il-pożizzjoni toħroġ ġala darba jkun hemm din id-diskussjoni u jiltaqgħu. Saħansitra fil-programm li fih tkellmet ukoll il-President tal-Partit Laburista Dr. Ramona Tard li qalet li l-Kabinett u l-Grupp Parlamentari Laburista huwa favur b'mod unanimu dwar il-bdil fil-liġi tad-divorzju, Tard Previ saħqet li b'mod differenti il-Grupp Parlamentari Nazzjonalista għadu mhux maqud dwar pożizzjoni favur li jonqos iż-żmien għall-kisba tad-divorzju. Jiġifieri jekk qed nifhem sew il-Partit Nazzjonalista kollu, il-Grupp Parlamentari kollu huwa maqut biex jitnaqqas iż-żmien. U semaj, m'intix qed tajtek laqas. Le, m'iniex qed ngħidlek, jiġifieri dak qed tajdu inti. F'mument minnhom Graziella Tard Previ bdiet titkellem dwar proposta oħra fuq il-manteniment, iżda anki hawn l-ewwel semmit proposta imbagħad qalet li l-Oppożizzjoni għadha trid tiddiskuti biex toħroġ pożizzjoni. Il-proposta tal-manteniment hija illi tittieħed ukoll in konsiderazzjoni illi għandix tiddaħħal ukoll le f'dan l-istadju jekk għandix tiddaħħal fl-abbozz tal-liġi illi jaraw jisibux mudell, pereżempju fil-Ġermanja hemm mudell illi jintuża. Imma proposta legali jew ħad tkun proposta oltre illegali biex nifhem? Tista' tiddaħħal fl-abbozz, però kif għattajjeb inti illi jekk inti għandek is-separa, però bħalissa qegħdin nitkellmu fuq l-abbozz illi tidħol bħala U x'se tkun il-proposta Ifhimni, din hija xi ħaġa li għadha qiegħda tiġi diskussa, ġifieri mela aħna semmejniha. Aktar qabel fil-programm ippreżentat minn Brian Hansford kelmet l-avukat Deborah Schembri li kienet minn ta' quddiem biex imbuttati dħul tad-divorzju kważi 10 snin ilu. Hija qalet li kien ikun aħjar li l-bdil propost daħal 10 snin ilu mal-ewwel iżda kellu jinstab kompromess mal-gvern ta' dak iż-żmien immexxi minn Lorenz Gonzi li saħansitra kien ivvota kontra r-rieda tal-poplu f'referendum. Deborah Schembri spjegat kif bil-liġi mresqa fil-Parlament se jonqos iż-żmien għall-kisba tad-divorzju fejn fost oħrajn minnu separat legalment se jkun jista' jiddivorzja minnu fih, iżda mbagħad jeżistu xenarji oħra. Fejn inti għandek iż-żewġ partijiet illi huma separati aħna ngħidulhom de facto, jiġifieri bħala stat ta' fatt huma separati għalkemm għadhom mhux separati bil-liġi, hemmhekk jekk it-tnejn jaqblu, iż-żmien ġie mqassar għal 6 xhur mill-aħħar sena. Mela l-partijiet iridu jkunu ilhom mifrudin 6 xhur mill-aħħar sena. Jekk iż-żewġ partijiet ikunu għaddejjin xorta minn separazzjoni de facto, imma mhux it-tnejn japplikaw għal divorzju, tapplika parti waħda biss, irid ikun ilhom sena mill-aħħar sentejn.